anki qabel kont ħallinniehom. Nilqawkom għal shooter ta' sibt illum għanna l-Clifford Gallia ħakun għati rispondejna 10 mistoqsijiet illi fihom is-sugu. Clifford, nselmulek? Sellimlek. U għanibda mal-ewwel ta' ħajtlek il-ħin. Tħossok illi inti storja ta' suċċess illi minn drug addict illum il-ġurnata inti jikkonsidraw bħala high commissioner? Saqajna mal-art imma nara suċċess iva u nemmen li forsi bl-esperjenza tiegħi nista' nagħti kuraġġ il ħadd ieħor u forsi anke nispira lil ħadd ieħor u jalla jkollhom l-istess opportunitajiet. Proset l-ewwel waħda. Għalfejn ħassejt li hu importanti illi meta appuntawk titkellem open fuq l-istorja tiegħek. L-ewwel dak huwa ir-rwol pubbliku li ovvjament f'dan il-każ il-pajjiż qed jaf dak xi ħaġa importanti. Allura huwa importanti li jiena nkun onest. Ma rridx nimbarazza l-pajjiż, allura tajjeb li nitfal karti fuq il-mejda li dak li jkun ikun jaf x'għaddejt minnu. Jaf għal xi tħalt. Fl-aħħar mill-aħħar din hija d-dinja moderna sfortunatament, allura naħseb ukoll li hemmhekk f'dak il-każ tista' turi li midlam toħroġ għadda u anke tagħti kuraġġ xi ħadd ieħor. U dawl sew, Inti tħobb l-istorja, speċjalment dik ta' Malta, niżel mela. Ftit kliem għaliex tħobba l-istorja? L-istorja ta' Malta unika. L-għonet bħala pajjiż żgħir għamilna ħafna ħna u kontribuxxejna ħafna wkoll favur Ewropa b'saħħitha. Jiġifieri lura fil-passat Malta pereżempju bil-ġlieda tal-assedju l-kbir għenet biex l-Ewropa tissalvagwardja lilha nnifisha minn dak iż-żmien għax illum id-dinja hija differenti. L-għadu mislem ma jersaqx lejna bir-refa tal-assedju mbagħad ovvjament dan ġara hekk. Imma ovvjament f'dan iċ-ċokon għaddew ħafna mexxejja tawna ħafna juruna ħna xaħna llum il-ġurnata wkoll għax ħafna attitudnijiet raġunar, tradizzjonijiet huma ġejjin minn dak li bnina fil-passat u juruna wkoll fejn sejrin. Jekk nitkellmek fuq l-istorja tibqa' żejjer. Tlaqna, ftit ilu ħriġt video illi tajt kemm importanti li ma taqax anke għal dik in-naqra kokaina. Xi ħsara tagħmel u jieħduk bis-serjetà? Ara, mhux għal kokaina biss, fil-verità l-video kienna droga in ġenerali għax droga hawn ħafna tipi. Jaħduni bis-serjetà x'jafu li għaddejt minnha. Fil-verità naħseb kull min għadda mill-esperjenza ta' droga, anke dak li ngħidulhom social users li mhumiex addicts, jafu li ma fiha xi gost ta' barra minnha. Fil-verità inti dak il-ħin titla' ħaj, imma ftit sekondi wara titterġa' tieħu biex tibqa' ħaj. Allura x'gost hemm? Jiġifieri nemmen ukoll li min ġarrab jaf kemm hija pjaga kbira, kemm dibati intibatu ta' madwarek u l-ħsara li hija irreparabbli. Inti wkoll involut fil-Kunsill Lokali, inti il-President tar-Reġjun Nord, mhux hekk? Tramuntana. Tramuntana. Ekku. Jaf dawk f'karig importanti, ġieli kellek problemi hekk? Ħanajdlek, dejjem ħajkun hemm xi ħadd li forsi jiddubita, imma nemmen li l-integrità tiegħi u l-onestà tiegħi naħseb trebbaħna ħafna fiduċja. U onesta f'kollox, għax jiena ngħid li hu. Jiġifieri jekk jiena nemmen li l-pubbliku jgħid dan kien kapaċi jafda lill-pubbliku b'dawn l-affarijiet tant importanti u gravi għax teħid ta' droga mhix xi ħaġa sabiħa, allura f'affarijiet oħra ħankun inqas onest għaliex m'għandix inkun onest fuq livell ta' Kunsilli Lokali. L-irwol tiegħek bħala diplomatiku kif qed ibidlek? Irdu naġlu għax qed tasal. Ibidlek żgur għaliex inti għandek ċertu responsabilità qed tirrappreżenta l-pajjiżek, jiġifieri dak ħadd titaqa' ma' xi ħadd barra minn Malta, dan mhux ħajraw bħala Clifford Gallia, ħajraw Malta. Allura hemm responsabilità, serjetà, intelligenza u titkun marraf ukoll dak li qed jiġri fuq livell internazzjonali. Dik kważi rispondejtni, bħalissa tjaraw kienu xerdu l-kok li l-gost it-tieni. Imma diġà għattilna għaliex hija daqshekk ta' ħsara. U xi problemi ġej? Apart il-flus. Il-ħsara fik fiżikament, il-ġisem u anke l-commitment, il-kelma tal-ġulija, il-ħsara li tista' tagħmel forsi waqt li qed issuq, fir-relazzjoni, fis-saħħa tan-nies ta' madwarek ħafna affarijiet u tkissirlek kollox, toħodlok kollox. Inti għadt illi tallimt tajt leh, ġifieri inti taħseb li żgur mhux ħadd qatt. Le, m'għandix mhix l-istess ħaġa li qatt ma nista' nerġa' ma nistax ngħidha x'jiena m'iniex omnipotenti. Nimxu day by day, saqajna mal-art u hemm ħafna affarijiet li rridu nagħmlu fosthom immorru l-NA, Narcotics Anonymous Meeting, li jeżisti madwar id-dinja kollha dan. Imma tgħid li għal affarijiet li ma jgħoddux għalik. Pereżempju jekk xi ħadd sejjer x'imkienu inti taf li mhux tajjeb għalik, tgħidu skużani mhux ġej. L-aħħar tnejn malaj min iħobb kif għandu jġib ruħu ma' addict. Ma jtieħx flus. Importanti dik. Jiġifieri li tagħti il-flus għax tgħid aħjar intieħ il-flus milli jisraq ħażin ħafna. U min u addict kif għandu jġib ruħu ma' min iħobb?
japprezza u jifhem li l-attenzjoni li qed ituħu forsi jarah jorom koroħ għax iħobbuh. Allura jieħu paċenzja. Ħanajdek medalja bix-xira. Clifford, grazzi tal-li ġejt magħna u grazzi tal-li qed tispira ħafna nies biex jitbedu minn dan il-vizzju niswuna ġiet. Dak kien Clifford, jekk tixtiequ xi ħadd ieħor magħna, flok Clifford ibatulna hawnhekk. Narawkom id-darba li ġejja.